Mela, huwa verament pjaċira lina li għall-ewwel darba hawnhekk magħna waqt l-Għodwa t-Tajba nilqgħu l-Professur JoAnn Cassar. L-Għodwa t-Tajba. Boġġu. Kif inti? Il-kulħadd u kulħadd qed jisma' dal-għodu. Conservation scientist huwa r-rwol tiegħek qabel ma ngħaddu għax-xogħol li semmejna. Tixqed tnedaq xejn background ta' xi jagħmel conservation scientist. Ok, bella, fil-kamp tal-heritage, fil-kamp tal-affarijiet li huma wirt, aħna għandna ħafna nies minn ħafna professjonijiet li jaħdmu flimkien. Ġifieri hemm jekk qed titkellem fuq bini, ovvjament hemm il-perit, jekk qed titkellem fuq pittura hemm ir-restawratur jew conservator li jdulu daż-żmien. U mbagħad hemm il-parti xjentifika fejn inti kemm jista' jkun tistudja l-oġġett qabel ma inti tmissu, anki qabel biss tersaq leħ. Fi daż-żmien hemm ħafna apparat anki li tista' tieħdu fuq is-sit, m'hemmx għal fejn toqgħod tieħu l-kwadru fil-kastana wall paintings, ma jistax ikun toħodu fil-laboratorju, allura tieħu l-laboratorju fuq is-sit u tagħmel l-analiżi tiegħek hemm. U dak ir-rwol tiegħi prinċipali li jiena nagħmel id-diagnosi u l-analiżi, mhux ir-restawr. Ma dak hemm tim ieħor. U r-rwol ovvjament importanti għax mhix imkien titlaq u importanti ovvjament da bħal meta suq karozza. Għandek destinazzjoni frasek idealment tkun taf minn fejn qed tmur u fejn sejjer. U Malta għandna ħafna rikkezzi li bis-saħħa tax-xogħol tiegħek u tat-tim multidisciplinarju qed naraw ir-riżultat ta' dan ix-xogħol. Issa minna ħall-oħra inti wkoll tmexxi dipartiment fi ħdan l-Università ta' Malta, Department of Conservation and Built Heritage. Tgħallem studenti, tgħin studenti biex jaslu hawnhekk. X'inhu l-interess f'dan id-dipartiment minn naħa ta' studenti? Ara, interess hemm, però billi aħna bħalissa nofru biss kors masters, aħna rridu l-istudenti li jkunu diġà graduati. Però minn dawn iva jkollna interess u jiġu minn ħafna kampi differenti jew ikunu studjaw l-istorja, jew ikunu studjaw l-kimika, jew anke ikunu studjaw l-arkeoloġija. Jiġu għanna u għahna jgħamlu dil professional masters li hija dil masters li namlu għahna. Bħalissa għanna student, għahna zommu grupp żgħir biss. Għax billi għahna parti mill-istudju irridu jaħdmu fuq oġġett oriġinali u dawn għadhom jibdew. Il-supervision huwa kontinu u huwa kbir ħafna. Ġifieri kważi aktar għandna liema milli għandna studenti. Ma tifhimha, it's understandable, tista' taf dalili għadni nibda tgħid l-isma' mur waħda sal palest tal-Grandmaster. Eżatt, però importanti li studenti jieħdu training fuq affarijiet oriġinali. Xi kellha jekk jidraw u iva msomma jekk nagħmel żball mhux problema. Mbagħad meta jibdew bl-oriġinali mbagħad dik tista' tkun problema. Naħseb ikollok x'inqa' attenzjoni jiena meta student. Ħalejdlek, le, ħalejdlek għaliex, għax aħna l-kors huwa 3 snin. U fl-ewwel sena ma jmissu xejn li jagħmlu huwa dokumentazzjoni. Ġifieri jieħdu r-ritratti, jieħdu l-analiżi, jieħdu pinġu, jagħmlu dokumentazzjoni. Fl-ewwel sena lanqas imissu. U mbagħad bil-mod il-mod ikomplu jagħmlu anki l-istudju biex jaraw għax ir-restawr il-conservation huwa suġġett li inti qed aħna nikkomparaw ħafna mal-mediċina. Inti ma tmurx għal tabib u malli tidħol fil-kamra jgħidlek ejva bil-ħaq għax ta' qablu tajtu dik, ħaddik dik. Sfortunatament xi kultant fir-restawr jiġri hekk, ara jiena kelli pittura fuq it-tila taż-żejt. U hija mhux hekk kamilt ħareġa' nagħmel hekk. U mhuwiex il-każ, għax bħal kull bniedem huwa differenti mill-ieħor, kull oġġett kemm fit-teknika u kemm fl-istorja tiegħu huwa differenti. Allura importanti li tqatt taf ftit żmien mhux għabejt qatt ta' snin, aħna nqattu sena għax iridu nagħmuhom. Imma importanti li tagħmel ftit żmien li tkun taf x'inhi l-problema. Tagħmel riċerka tiegħek tifhem. Eżatt, riċerka thank you, ħadd għostabtu li użajt il-kelma. Għax anke l-riċerka fl-arkivji, tmur tara minn fejn ġiet, għandt minn kienet qabel ma ġiet f'dan il-post jekk tkun fuq it-tila, fuq il-pittura fuq il-ħajt, ovvjament hemm l-istorja tal-bini. Isma' ma dan il-bini kien din kamra saret mal-bini jew saret wara xi żmien għax kien hemm ridu jkabbru l-bini.
Jifiri importanti ħafna li tkun taf, minn fejn u ġej l-oġġett. Mela, dak kien nisu daqsxejn ta' background, ħanitkellmu issa fuq il-proġett ta' mill-referenza diġà li ħina. Intom bħalissa għaddejn biċċa xogħol importanti ħafna, affaxxinanti għandha x'taqsam mal-assedju l-kbir ukoll qed tissir fil-palazz tal-Grandmastru l-Belt u issa għalhekk ministers bħal jgħidula is-sala tat-tron. Sewa, tiġ tgħidilna daqsxejn x'inhu jsir għax qed taħdmu fost oħrajn fuq xogħol ta' xogħol li mhux biss għandu l-valur storiku għal dak li juri, immanka min għamilhom. Ovvjament hemm il-weight tal-artist. Użgur, mela, palissa Heritage Malta qed tagħmel xogħol kbir fuq il-palazz. Fil-palazz qed isirlu ħafna xogħol ħafna restawr. Aħna bħala università qed naħdmu ma' Heritage Malta fuq is-sala tat-tron fejn hemm dawn il-panels ta' l-assedju l-kbir. Jiġifieri dawn saru ftit snin, inqas minn 10 snin wara l-assedju l-kbir. Fi tista' timmaġina kemm in-nies kienu għadhom ħajjin. Nik setgħu jgħidu iva ara li inti qed tgħid hekk imma jiena mhux hekk kont rajt. Xi din hija storja awtentika u vera ta' min ra l-assedju isir. Jiġifieri estremament importanti għall-istorja tagħna u għall-identità tagħna. Mbagħad ovvjament qiegħda fil-Palazz tal-President. Jiġifieri hemm dak il-prestiġu aħna ħadna ħafna gost. Li pereżempju din ġimgħa ġie żurna l-President ta' Malta biex jara x-xogħol għax kieku ħafna interess. Jiġifieri hemm dik il-prestiġu iva kbir. U aħna ħadna gost li f'dawilna din il-biċċa xogħol. Qed taħdmu ma' Heritage Malta ovvjament, però il-lid huwa min-naħa tagħna biex nagħlmu wkoll l-istudenti. Ovvjament il-valur storiku għal dak li qed turi li semmejt int naħseb huwa punt importantissimu għax qed ovvjament ma kienx hemm ritratti, jiġifieri d-dokumentazzjoni li kien hemm kienet jew tpinġija jew tiktiba. Kien bil-kitba għandna l-istorja tal-assedju l-kbir. Ovvjament qed nirreferu għal ta' Balbi, però meta qed nitkellmu fuq il-viżwal differenti. U minn nies li raw l-affarijiet jiġru. Eżatt, u anke tiġbor affarijiet interessanti kif kienu l-libsin. Tfiri tiġbor ħafna formazzjoni interessanti. Ara kemm tkun qed tisma' storja. Li ħanejlek meta titla' fuq l-iskafoldi għax daw minddaħal fil-palazz tat-tron jaf li qegħdin fil-għoli ħafna. U tarahom minn isfel impressjonanti immens. Ma meta titlem fuq u tara il-witch ta' dak il-bniedem li huwa kien hemm li attwalment hu ħasem fl-assedju l-kbir, dik hija esperjenza verament sabiħa u l-istudenti tagħna japprezzawha. ħafna ħafna ħafna. Ġiri għaddilek ħsib tajt minn pitterom kien jgħetaw ftit fil-istess pozizjoni. Mela, mela, le, ija ħanejlek tkun isfel sala sabiħa mezz u pressjonanti, pero tkun hemm fuq witch b'witch ma daw il-kreaturi li huma kbar ħafna. Witch kważi kbar minn tiegħek ikun meta titlem fuq, jiġifieri impressjonanti. Jiena ovvjament minn isfel qatt ma. Mistieden, jekk tittiġi aħna nieħdu l-mistiedni mhux ħafna ovvjament issa bil-COVID. Imma aħna nies li huma interessati għax l-istudenti wkoll nagħlmuhom biex jispjegaw ix-xogħol tagħhom. Nieħdu gost meta jkollna l-mistiedni. L-istudent ukoll naħseb li l-fatt li għax din hija naħseb xi ħaġa unika għal Malta. L-istudent jista' jiltaqa' witch in witch ma' din l-opportunità. Ħalejlek. Tant hemm storja ma ninsawx li hawnhekk pereżempju għax il-valur huwa kbir kif qed tgħid inti tajjeb insaw da avveniment li seta' biddel witch l-Ewropa litteralment. Fejn fl-Ewropa ħassib l-opportunità li tħallsu l-università u għandek iċ-ċans taħdem fuq xi ħaġa. Huwa normali li studenti kollhom affarijiet oriġinali, imma iva differenti milli tgħid u iva dejla fl-istor insomma ma tantġi importanti jaħdem fuqha. U mod ieħor taħdem fuq xi ħaġa li Għad jgħeddu b'dej meta l-President se jgħamil l-okkazjonijiet tiegħu, hemm se jkunu l-gbarat ukoll, jiġifieri di dejjem fajnejn. Sala hija sala anke simbolika għax pereżempju hemmhekk isiru jgħid Minister żball il-greetings tal-ambaxxaturi u dik ukoll minn nifissa ssir hemm apposta għax ovvjament qed pajjiż qed jilqa' lil-ieħor. Eżatt, eżatt. Jiġifieri hemm il-wejt. Ħan nistaqsik xi ħaġa aktar kurzita milli xejn. Il-biża' li xi ħadd jieħu żball. Ġifiri mhux qed ngħid żball banali taf kif qed nitkellem meta xi ħadd qiegħed jirrestawra xi ħaġa jew qed jippreparara għal konservazzjoni. Ovvjament hemm il-weight tar-responsabbilta li qed jitgħabba biha.
Allora, wieħed ikun konxu nimmaġina xejn ovvjament m'iniex fil-qasam, jiġifieri iktar inti tista' tgħidli. Meta jiddeċidi, x'ħadd irid jiddeċidi jekk hux proċess jew ieħor, jekk hux proċedura jew oħra. Ara, dan ix-xogħol bdejnieh f'Ottubru ta' 2018. U għadna ma bdejniex immissu il-pittura. Dan huwa xogħol li l-istudju ikun tant kbiru fil-fond li mbagħad ir-riski joqsu għal mhux zero, għax ma kulħadd jista' jagħmel żball, imma kważi zero. Għax anki dis, per eżempju, l-ewwel sena rajt għamilni għad kollha dokumentazzjoni, dis sena qed jistudjaw x'nista' nagħmel biex innaddaf, mhux tgħid hija soltu forsi tista' tuż. Le, ti tipprova u fil-laboratorju. Kemm kbira l is-sala jidhir li s-saqaf kollu ma nafx eżattament il-kobor. Hija kbira, ara, il- Inti għandek id-dawra kollha, le? Jekk minn id-dawra kollha, dak hemm 12 panels. Enormi li mbagħad hemm il-figuri allegoriċi bejnietom. Ġifieri din hija iva veru. Ġifieri mhux taqilgħu il-panels u da. Le, it's a wall painting. No, no, it's a wall painting. Lil ma tistax taqilgħu. Le, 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 le. Din hija pittura fuq il-ħajt. Pittura fuq il-ħajt. Allura jiġifieri le, titmur inti ħdejn il-ħajt mhux iġi fil-pittura għandek. Dawk għandhom il-vantaġġ min jaħdem fuq il-canvas paintings għax dik kbira kemm kbira. Nsib mod li ndaħħalha fl-istudio. Naraw di parti naħseb mid-dokumentazzjoni, meta tgħid dokumentazzjoni, ovvjament nimmaġina l-ewwel wieħed mill-ewwel passi huma survey fotografiku. Eżatt, eżatt, eżatt. U mbagħad ir-ritratti għal-records jew minnhom tista' tiġbor xi tip ta' riċerka? Meta ngħidu ritratti dak nużaw dwal differenti għax tkun tidwal li tuża tiġbor informazzjoni differenti. Ġifieri l-ewwel hemm ovvjament dak li tagħmel kif għandek ifett inti il-dokumentazzjoni fotografika li hija dik id-dokumentazzjoni li iżżomm iva għall-futur. Però mbagħad inbidlu t-tip ta' dwal u tibda tara anki forsi pereżempju jekk l-artist bidil x'idea. Jekk forsi għamil xi żball żgħir u reġa' korreġih. Tużaw l-altra violet naħseb. L-altra violet infrared. Tużaw il-ċomp nimmaġina parti mill-. Well, dan affresk, ġifieri huwa mod magħmul mod differenti, però iva skont id-daw li inti anke tidħol fil-font taħt il-pittura. Interessanti, vera interessanti. U l-istudenti apprezzaw għadi. Nieħu gost nisma' li għandna għax l-istudenti huma wkoll il-nies li għada pitada ser ikunu qegħdin jirrestawraw anke kellna l-Heritage Malta hawnhekk fit-tagħlim ilu tieħu gost isma' li qed tisir sforz anke f'dan il-qasam biex kemm jista' jkun aktar nies jinteressaw. Importanti, importanti u dawn huma affarijiet li jgħidhom hemmhekk il-mijiet ta' snin u nisperaw li jibqgħu magħna mijiet ta' snin. Ġifieri min jiġu tal-kollegi tiegħek ħanibqgħu ngawdhom kollha kemm aħna xi jidher li qiegħed isir biċċa xogħol tajba. Ġifieri meta taħseb illi jitlestu għandek? Mela, da suppost kellu jitlesta lejn nofs is-sena d-dieħla, però kellna l-pandemija, allura tfajna lura. Morna lura mhux ħażin, ġifieri xi 6 to 8 months lura morna. Ġifieri wara l-aħħar tas-sena d-dieħla. Prof Cassar, grazzi ħafna tal-isibt il-ħin għalina, napprezza ħafna l-ħin tiegħek illum il-ħin li kellna d-dispożizzjoni tagħna tar. U verament, jekk tittiġi, nirwelkam. Grazzi, nirringrazzjak. U grazzi li lek u l-kollegi tijek ta' xogħol imprezzabli li qegħdin tagħmlu fuq l-istorja ta' pajjiżna. Thank you, grazzi ħafna.